Il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi se jmorru l-qorti bilan li jċaħdu l-Partit Laburista mill-użu ta' binja fis-Siġġiewi bħala ċentru Laburista, dan wara li l-Gvern ġeddet ftehim li sar bejn il-Partit Laburista u l-Gvern preċedenti biex il-Partit Laburista juża post fiċ-ċentru tar-Raħal bħala gażin politiku. Il-ftehim kien sar wara li l-Gvern ta' Lawrence Gonzi kien keċċa lill-Partit Laburista miċ-ċentru li kien jaħdem minnu qabel. Il-maġġoranza nazzjonalista ddeċidiet li tinjora l-ftehim li kien intlaħaq u terġa' tibda kruċjata biex il-Partit Laburista jispiċċa mingħajr post minn fejn jaħdem f'dan il-lokal. Il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar dan mill-ġurnalisti. L-ewwel nett, il-Partit Laburista ġiet itterminatlu l-kirja l-każin li kellu u ħareġ mill-post li kellu. Il-Gvern ta' qabel offra li jkoll hemm post ieħor bħala gażin Laburista, bħala ċentru Laburista, illi offri il-Gvern liħor u aħna għamilna ftehim bħala Partit Laburista mal-Gvern liħor. Dal-Gvern li għamel sempliċement illi ġedded dak il-ftehim u għolla il-flus il-Partit Laburista bħala riflessjoni għall-għoli tal-ħajja irrid iħallas għal dan kollu. Il-Kunsilliera Nazzjonalisti qed jgħidu li l-post iriduha ċ-ċentru ċiviku, iżda ċ-ċentru ċiviku diġà kien inawgurat fl-aħħar snin. Jekk hemm kwistjoni fejn il-Partit Nazzjonalista diġà daħal biex ħa vendikazzjoni politika, il-gażil li kien hemm il-Partit Laburista ma qatx jaqla kwistjonijiet u s-setilja l-post ferm iżgħar, issa vendikazzjoni mill-ġdid il-Partit Nazzjonalista jrid li anke minn dak il-post iżżer jaqla lill-Partit Laburista. Il-proprjetà tinżamm il-Partit Laburista minflok isir ċentru ċiviku għal-Siġġiewin. ċentru ċiviku diġà qed hemmhekk. Il-Partit Laburista ħareġ minn dak il-post fejn kien u ta' il-post taċ-ċentru ċiviku.